żmien qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej, enna bħalek o Marija ngħidu iva lill-mulej. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ Joseph Spiteri. Llum il-Knisja eżies fil-qalba tal-Avvent tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib, dottur tal-Knisja. Tgħiduli fil-miliet nitkellmu mis-salib. Iju eżies, għax il-qawwa u r-rebħa ta' Kristu fuq id-dnub seħħet permezz tas-sagrifiċċju tiegħu. Ma nistgħux nifirdu il-miliet mill-passjoni u l-qawmien tiegħu. Huwa misteru wieħed u hija turija sħiħa tal-kobor tal-imħabba ta' Alla. Alla jiċċekken isir bniedem bħalna u jkompli jiċċekken sal-mewt tas-salib biex lili u lilek jagħtina l-ħajja. Jew għalhekk fiduċjużi fl-imħabbtu nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' imħabba kbira lejn is-salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li naraw wiċċ imwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib ta' bin Sirak. F'dak iż-żmien qam kisu nar Elija il-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġieġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom fil-att. B'kelmet il-mulej għalak is-smewiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija feġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk? Kont meħud f'riefnu tan-nar, f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada Alla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem tribujiet Ġakob. Imberkin dawk li jarawk u dawk li raqdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll ikonna il-ħajja. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu fl-imkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. O rajta Izrael għati widen, int li kiet fuq il-kerubini, qajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana fl-imkien. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja u ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint qabbart għalik. Reġġana għali konna Alla tal-eżerċti. ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li jien saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna insejħu ismek. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Alleluja, alleluja, alleluja,
ħejju t-trek tal-mulej idrittaw il-modijiet tiegħu il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien nieżel minn fuq il-muntanja, id-dixxiepli staqsewh, mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U huwa ġibhom Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox f'postu. Imma ngħidilkom Elija ġa ġie u huma baqgħu ma rfuhx, imma ġabu ruħhom miegħu kif jogħġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnu. Imbagħad id-dixxiepli fehmu li jew kien qed jgħidilhom għal Ġwanni il-Battista. Il-kelma tal-mulej. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnhom minn min? Minn dak kollha li ma laqgħux il-kelma tal-Alla f'ħajjithom. Minn dawk hawnhekk Ġesu qed jgħid stess il-Lut qed jgħidulhom Elija għandu jerġa' jiġi qed jgħidulu. Ġesu jgħidilhom Elija ġejja, imma intom ma lqajtuhx, ma ntbaħħtux, ma ċċettajtx il-kelma tiegħu. Dan hu li tfisser tilqa' lil xi ħadd. Tilqa' lil xi ħadd mhux biss tgħidlu idħol id-dar ta' joqgħod poġġi hemm u daqshekk. Imma meta jiġi xi ħadd id-dar, inti ftaħlu darek u biex turih kemm tilqgħu. Mhux biss toffrilu l-ikel, imma toffrilu ħinek. Billi toqgħod bil-qiegħda f'ħdejh u titkellmu u taqsmu l-esperjenzi tagħkom. Int tisma' lilu u hu jisma' lilek. Dana huwa l-avvent eżjies. Jeħtieġ li aħna nitħarġu sew f'xi ħaġa li qegħdin nitilfu. Nitħarġu, nitalmu, nistennew. Nitalmu noqogħdu bil-qiegħda u nitkellmu ma' xulxejn. Nitalmu dik li aħna spiss ngħidu l-kontra, insibu il-ħin. Kemm nisimgħuha din il-frażi, m'għandix ħin, m'għaxiex se nlaħħaq, minniex inlaħħaq, kif igerbeb iż-żmien. Din hija tkun tista' tkun għalina l-ikbar aljenazzjoni. Ejjew nitolbuh il-mulej għalhekk biex bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu aħna napprezzaw il-ħin li hu jagħtina u narfu wkoll fuq kollox insibu ħin għalih. Ejjew nitolbu l-Alla l-Missier biex id-dawl tiegħu jiddi fuqna ħalli jekk narfu nintebħu bil-miġġja ta' ibnu l-Għażiż li ġej biex isalvana. Ngħidu flimkien dawwalna mulej bid-dija tiegħek. Dawwalna mulej bid-dija tiegħek. Għal-mexxejja tal-Knisja biex jarfu l-ħidma profetika tal-Ispirtu Santu tiġi fil-membri kollha tiegħek b'mod speċjali fil-lajċi nitolbu. Għal bnedmin li ma jridux jammettu li inti jissejt tal-istorja u jqedu biss it-tama tagħhom fuq id-destin jew is-superstizzjonijiet nitolbu. Għalina l-koll biex nimpenjaw ruħna ħalli narfu noħolqu spazju u ħin għalik nitolbu.
bl-interċessjoni ta' Ommok Marija, il-mara li semet, laqet u nislet il-kelma. Għamil li aħna l-koll nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna dawwalna biex aħna wkoll nimxu għad-dawl tal-modijiet tal-kelma tiegħek biex hekk ma nitfixklux imma nibqgħu dejjem mixja warajk int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tiegħu tkun taqbel ma' dak li jitlob minna l-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Jedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-żerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, tismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Appostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dik il-muħda, ruħi tkun ġisem. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Għax wasal dak li kien mistenni, li lilu ħabru l-profeti, ċobet le Marta Ġuda, jitwilet il-fettejn. Inħejju triq għal-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għal-Messija,
inwittu l-modijiet. Għalix f'da sagrifiċju mqaddes se jerġa' jiġi hawn fostna biex issa jibqa' magħna mistur taħt ħobb sumbid. Inħejju triq għall-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għall-Messija, inwittu l-modijiet. Mek xi darba jerġa' jiġi imdawwar bl-anġli tas-sema sabiex jeħodna miegħu u jqedna fil-mistrieħ. Inħejju triq għall-Messija, inwittu l-modijiet. Inħejju triq għall-Messija, inwittu l-modijiet. Nitolbu. U Alla int San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-għaġeb xi jfisser għalina il-misteru tas-salib ta' ibnek. Fit-tieba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċċelebrajna inkunu fidilej fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kejjew ngħidu dawn it-tliet Avamarijiet u nitolbu lill-Omna Marija tenna u tgħallimna ta' kif għandna nistennew u nħejju ruħna għall-miġja tal-mulej Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Smajt li